Iva, din kienet it-tweġiba ta' Neil Agius meta żatt qabel ma qabeż fil-Baħar Mediterran sabiex jibda vjaġġ uniku, it-tfajla tiegħu Lara niżlet għall-kub tiegħha u pproponitlu. Viżibilment emozjonat u sorpriż Neil telaq għall-vjaġġ tiegħu minn Linosa lejn Malta, determinat iżjed minn qatt qabel biex la darba jasal fuq il-Gżira Maltija u jkun jista' jerġa' jingħaqad mal-imħabba ta' ħajtu. Lara dejjem kienet hemm mal-Neil biex tinkoraġġih għal kull pass diffiċli li jkun se jagħmel u ma jistax jonqos li jisabitu hemm ukoll dejjem ta' support għal xulxin. Sa 8 ta' filgħodu ta' tlieta jiġifieri f'14-il siegħa u nofs Neil kien hemm 30 kilometru. L-ewwel 10 kilometri Neil għamilhom f'inqas minn satejn, iżda l-lejl kien wieħed diffiċli ferm minħabba li l-kurrent kien kontrih u l-mewġ għamillu l-awma iktar diffiċli. Barra minn hekk matul il-lejl ukoll Neil naqqas il-pass tiegħu minħabba li kellu uġigħ fl-aksa x-xellugija. Neil qed jagħmel din l-isfida biex iqajjem l-arfin dwar l-għaqda Wave of Change li min-naħa tagħha qed tħeġġeġ lill-pubbliku biex jieħu sehem fid-Double the Wave Challenge. Lan u li wieħed jiġbor 6 biċċiet tal-plastik f'kull ħin u f'kull post, jieħu ritratt ta' 6 biċċiet tal-plastik miġbura u jittagjaw #DoubleTheWave u Wave of Change Malta, fil-waqt li jinnominaw 6 persuni sabiex jingħaqdu magħhom.